L-atleta Nila Ġus beda sfida oħra li bija qed jimmira li jagħmel 700 f'7 ijiem fuq distanza ta' 42 km madwar il-kosta ta' Għawdex. Nila Ġus beda l-isfida l-ħadd tal-ħabta tas-sitta ta' filgħodu fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra. F'din l-isfida u jrid jom mal-15-il siegħa f'7 ijiem għalkemm dan il-ħin jaf ivarja minħabba l-kundizzjonijiet tal-baħar u elementi oħra li m'hemmx kontroll fuqhom. Matul din l-isfida fil-ħin li ma jkunx fl-ilma u se jkun qed jistrieħ, jiekol u jittieħdu testijiet li jkun hemm bżonna riċerka sabiex jiddeterminaw l-abilità tal-ġisem illi jom mal-15-il siegħa kuljum għal 7 ijiem f'baħar miftuħ. Ftit tal-ġimgħat ilu Net News kien tkellem ma' Nila Ġus fejn qalilna li l-iskop ta' din l-isfida hu sabiex jara l-limitu tal-bniedem u sabiex jifhem aħjar x'ikun qed iseħħ lill-ġisem f'sitwazzjonijiet estremi. L-atleta hu magħruf għal kisbiet tiegħu fix-xena tal-għawm u fuq distanzi twal fejn fl-aħħar sfida rajnih jikser ir-rekord nazzjonali hekk kif hu għamel għawma ta' 140 km. Din id-darba u se jkun qed jibda din l-isfida kuljum minn postijiet differenti bil-qofol mistenni jintlaħaq fis-6 ta' Settembru nhar is-Sibt li ġej.